Natu meħba l-List of Grek, naturalment wara 3 ġimgħat barra minn Malta għas-Sinodu tal-Isfijiet li kif tafu beda fl-4 ta' Ottubru li għadda u ntem propju l-bieraħ bil-Qudiesa tal-Papa Franċisku. Tajjeb ngħidu li l-preżenza matul dan is-Sinodu kif anke tistgħu taraw l-awla sinodali li tidher fir-ritratt warajna kienet pjuttost numeruża, kif tgħidilna wkoll l-isqof ma kienx tinkludi biss is-sifijiet imma anke persuni oħrajn, rappreżentanti ta' familji u rappreżentanti tas soċjetà li naħseb kienet anke xewqa tal-Papa li jisma' kemm jista' jkun mhux biss leħen tal-isfijiet tal-padri sinodali li għandhom leħen importanti dawn it-tip ta' diskussjonijiet li jsiru ma anke jisma' s-soċjetà b'mod ġenerali u jħoss il-polz ta' dak li jkun għaddej. Inħalli fidejn List of Grek biex jagħtina ftit l-andament ta' dawn l-aħħar 3 ġimgħat u anke minn issa l quddiem x'nistennew bħala Knisja x'direzzjoni jista' jagħtina l-Papa f'dokumenti oħra li nistennew. Inħalli fidejk Eċċellenza. Qabel xejn grazzi tal-preżenza tagħkom u tal-attenzjoni tagħkom. Napprezza ħafna. Jien ħanipprova ngħid xi ħaġa qasira bħala il-messaġġ imbagħad inħalli lilkom tagħmlu ftit domandi mhux hekk l-aħjar. Imnuni jiena nħossni ġej mhux minn Ruma, minn Kana. Ngħid Kana dak ir-raħal ċkejkien huwa sinonimu ma' l-istorja tal-familja u ma' l-istorja ta' kull bniedem, għax kull bniedem jitlaq mill-familja. L-istorja ta' Kana biex ngħidlek għexta f'dawn it-3 ġimgħat għaliex smajna esperjenzi ta' familjej li għandhom il-ferħ, familji li mixjejn il-qudiem, imma smajna wkoll il-karba ta' koppjej ta' familjej illi naqashom l-imbejt fil-ħajja. U il-preżenza ta' Kristu kienet tinħass f'Kana u fis-Sinodu. U kif il-Mulej Ġesu ta' għamel kuraġġ lill-familja li jej miexja sewwa, ħalli tibqa' ma taqtax qalbha. Però ta' it-tama lil dik il-koppja li kellha d-diffikultajiet. U sinċerament jiena naħseb illi is-Sinodu fix-xogħol tagħna għandna kelma ta' inkoraġġament, ta' apprezzament, ta' tħeġġeġ għal ħafna familji tajbin. Kif jgħidu l-iżball jagħmel ħoss qawwi. U huwa minnu il-familji tajbin minn it-tajbin ma jfissirx li m'għandhom diffikultajiet ta' imma li jgħixu minkejja d-diffikultajiet huma ħafna. Però hemm ukoll dawk il-familji li kienu qegħdin jistennew kelma ta' faraġġ, kelma ta' kuraġġ, ta' sosten. U jien nħoss li s-Sinodu lil dawn il-familji tawhom it-tama. Bħalma Kristu ta' it-tama lil koppja ta' Kana. Tajjeb. Ippermettu li nagħmel daqsxejn ta' permessa. Ġifieri s-Sinodu it-tema tiegħu kienet is-sejħa u l-missjoni tal-familja. U fuq dak tkellemna, imma underneath kien hemm tematiċi oħrajn, fosthom tafu x'temma importanti kien hemm
x'inhi l-Knisja. X'inhi l-Knisja. Ġifieri aħna fl-awla tas-Sinodu konna 267 isqof imma ma ġewx kollha. Iva, u tafu intom dawk ġejjin minn kull kontinent. U allura kulturi differenti, esperjenzi ta' knisja differenti. U mhux lakemm tlaqqa flimkien dawn il-persuni. Formazzjoni differenti. U allura jiena nħoss, imma mhux jien biss, illi waħda mill-punti li ridna niċċaraw xi knisja għandna illum. Il-knisja illi kif jgħid il-Papa Franġisku li toħroġ, ġifieri li takkumpanja lil bniedem, il-knisja li hija qrib il-bniedem, jew il-knisja li ta' qabel il-Kunċilju imma għalkemm għaddew 50 sena u iktar għattaw minn għadu jaħseb kunċett ta' knisja qabel il-Kunċilju, knisja li hija maqtuwa minn nies, knisja li iktar ħsieba li tgħaddej il-prinċipji. Tajjeb. Bir-riskju illi jekk aħna nippreżentaw din it-tip ta' knisja, nirriskjaw li nkunu niddjalogaw mad-dinja li ma teżistejx. Però il-knisja li tisma', l-knisja li toħroġ u tiltaqa' mal-bniedem dik hija l-knisja fid-dinja tal-lum, kif xtaqa il-Kunċilju Vatikan it-tieni. Din kienet importanti fid-diskussjonijiet tas-Sinodu. Però hija importanti wkoll, hawnhekk kif permettu li nagħmel daqsxejn ta' appell. Mhux biss il-padres sinodali għandhom bżonn jiċċaraw il-viżjoni ta' knisja. Mhux biss il-knisja li m'għamdejn ukoll iridu jiċċaraw il-kunċett ta' knisja. Jiena nisma' ċertu kummenti, jew naqra ċertu kummenti li jikdbu fuq ċertu linji li kienu jiġu diskussi fis-Sinodu ngħidhom fejn huma bambin taħnina. Però nixtieq illi u qed ngħidilkom minn qalbi li anke intom li għandkom rol importanti ħafna u għandi stima kbira lejkom. Għenuna. L-ewwel kif intom stess tħarsu din il-Knisja. Tajjeb. U t-tieni anke biex aħna nkomplu nipproġettaw u nibnu il-Knisja kif jixtieq għal-Mulej Ġesu. Is-Sinodu ma kienx il-Papa qal dan mhux parlament ta' ġifieri il-grupp li jiflaħ jgħaddi fuq il-grupp li huwa dgħajjef, aħna minna esperjenza ta' ċenaklu. Again, imma hawnhekk trid ikollok qed nuża kelma li forsi ma tiftihemx. Il-Knisja ċenaklu jfisser il-Knisja miġbura u ssejjaħ l-Ispirtu talla. Ġifieri aħna ma konniex hemmhekk bħala soċjoloġi, aħna ma konniex hemmhekk dak li nifhmu fil-politika. Aħna konna qegħdin hemmhekk ħalli insejħu l-Ispirtu talla biex jgħinna naqraw ir-realtà tal-familja illum u naraw mhux xiridu jgħidu l-bnedmin u l-bnedmin ifisser aħna, imma xi jrid jgħid Alla lill-familja tal-lum. Dan importanti ħafna. Ħanġibilkom immaġini oħra u nieqafa. Rembrandt għandu pittura sabiħa tal-missier li jilqa' lill-liben. Ġili rajtuha?
Il-missier għandu żewġ idejn. Għandu idejn maskili u għandu idejn femminili. U għemnu jien naħseb li din hija immaġini li tenni naqra wkoll l-esperjenza tas-sinodu. Ġifieri kien hemm lejt soda biex tiddefendi il-familja. Il-familja mibnija fuq l-imħabba bejn raġel u mara miftuħa għal ħajja. Li ma jfissirx li ma natux każ ta' formazzjoni ta' familji oħrajn, tajjeb. Imma din hija l-familja illi aħna għandna fil-Vanġelu. U din il-proposta li nixtiequ nagħmlu li xtaqbel ukoll mhux biss għal min jemmen imma għal bniedem, tajjeb. Hija għid soda. Pereżempju, ma nafx kelkom x'ċans taqraw dan il-50 paġina. Immaġinaw bil-qiegħda nofs ta' nhar jaqrawulna paragrafu. Trid termos kafè għax jaqbdek in-nas. Iva, hemm passaġġi, pereżempju, fejn is-sinodu l-isfijiet kellhom kelma qawwija. Pereżempju dwar l-individwaliżmu, dwar il-kultura tal-konsum ta' żminijietna. Pereżempju dwar il-politika soċjali, dwar il-politika ekonomika, dan kollha jinfluwixxu fuq il-ħajja tal-bniedem, fuq il-ħajja tal-familja, u mhux fuq il-ħajja tal-familja nisranija biss. Ġifieri hemm ċertu qid soda mal-isfijiet, pereżempju. Il-bieraħ il-Papa. Il-Papa mill-riflessjoni sabiħa fuq Vanġelu meta kien hemm dak Bartilmew, wieħed għami u ġvieru. U jokrob. U xtaq jara l-Ġesu. Għallinna id-disċipli m'għandunawx bih. Id-disċipli baqgħu aljenati. Baqgħu għaddejjin. Tagħmlux hekk. Id-disċipli għalina qed jgħid għall-Apostli. Ġifieri kien hemm qid qiebsa wkoll għalina bħala rajja. Kien hemm qid qiebsa wkoll fuq xtejb ta' pastorali qegħdin nagħmlu aħna. U naħseb din tiswa wkoll għalina lokalment. Naħseb irridu nagħmlu daqsxejn ta' evaluation fejn qed impoġġu l-enerġija tagħna, speċjalment fuq il-formazzjoni tal-bniedem, il-formazzjoni, il-preparazzjoni għal ħajja ta' żwieġ, l-għajnuna fl-ewwel snejn tal-ħajja miż-żewġa. Imma mbagħad naturalment hemm ukoll ngħidu l-lejt materna illi titkellem dwar il-miżerikordja tal-Alla. Jien għalija dan is-sinodu kien l-ewwel biex ngħidlek ċelebrazzjoni tas-sena tal-ħnina, tas-sena tal-miżerikordja. Għaliex f'diversi passaġġi hemm innu sabiħ lill-miżerikordja, lill-ħnina. Ħalli lill-bniedem u allura lili wkoll jagħmel lill-qalb, ma naqtax qalbi. Huma x'inhuma d-diffikultajiet. Naturalment hemmhekk ukoll insemmu diversi fażijiet jew diversi diffikultajiet li għandha l-familja. Insemmu dawk li huma romol, pereżempju. Insemmu lil dawk li huma is-separati. Insemmu lil dawk li huma mono, ġenitur wieħed. Tajjeb, mhumiex miż-żewġejn. Insemmu lil dawk li qegħdin jgħixu flimkien il-konvivenza. Insemmu lil dawk li huma id-divorzjati imma
għażlu li jibqgħu jgħixu waħedhom. Insemmu wkoll dawk li huma divorzjati u iżżewġu mill-ġdejd. Lil dawk kollha illi huma imxenqejn bħalma kienu l-arajjes ta' Kana biex jistiednu lil Ġesu fil-ħajja tagħhom, fid-dar tagħhom, is-sinodu tagħna wkoll tweġibiet, tagħna wkoll messaġġ pożittiv ħafna. U għalhekk nerġa' ngħid nara s-sinodu qisu dak il-missier li għandu dawk iż-żewġ dirajn u ġvieru. Tix nieqafaw. Mistoqsijiet? X'inkum tiddeskrivew dan is-sinodu bħala fetaħ il-bib għal persuni divorzjati u mhux għal persuni omosessuali. Għal reazzjoni tiegħek għal dan. Ma naħsibx ta' ġifieri naturalment is-sinodu kien fuq il-familja. Tajjeb, hemm paragrafu li jitkellem dwar il-familja li fih dana hemm persuni b'dan l-orjentament. Bdiet nitkellem dwar paragrafu 76. Huwa paragrafu sabiħ ħafna. Titnaqrah? Bil-Taljan għandi. La Chiesa conforma al suo atteggiamento al Signore Gesù che in un amore senza confini sia offerto per ogni persona senza eccezione nei confronti delle famiglie che vivono l'esperienza di aver al loro interno persone con tendenza omosessuale, la Chiesa ribadisce che ogni persona, indipendentemente dalla propria tendenza sessuale, vada rispettata nella sua dignità e accolta con rispetto, con la cura di evitare ogni marchio di ingiusta discriminazione. Si riservi una specifica attenzione anche all'accompagnamento delle famiglie in cui vivono persone con tendenza omosessuale. Imbagħad hemm nota wkoll ċerka proġetti di equiparazione di matrimonio dell'unione tra persone omosessuali. Non esiste fondamento alcuno per assimilare o stabilire analogie, neppure remote, tra le unioni omosessuali e il disegno di Dio sul matrimonio e la famiglia. Direi, imbagħad, għax wieħed irid jaqra dak li huwa impliċitu fil-dokument ukoll. Jiena rija ħanuża tixbiħa oħra. Is-sinodu ma taniex il-ħut, imma għallimna kif nistadu. Niftijemek? Niftijem jew ma niftijex, ma tifmarejx inkun irid. Jiġifieri minnu bil-ġuħ m'għandekx ħuta, imma nagħtih il-qasba u nagħmlu jistat biex ikun jista' jissodisfa mbagħad kull tejp ta' ġuħ. Hekk għamel is-sinodu. Mhux biss mal-bniedem, imma magħna bħala rajja. Lilna bħala rajja, is-sinodu ma tagħniex soluzzjonijiet konkreti, imma tagħna l-għodda, tagħna il-viżjoni kif aħna għandna nindirizzaw każ sew tal-familja u familja u persuna u persuna. Ġifieri jekk naqralkom
A tutti deve giungere la consolazione e lo stimolo dell'amore salvifico di Dio, che opera misteriosamente in ogni persona, al di là dei suoi difetti e delle sue cadute. Questa verità e bellezza va custodita. Di fronte a situazioni difficili e a famiglie ferite, occorre sempre ricordare un principio generale. Sappiano i pastori che per l'amore della verità sono obbligati a ben discernere le situazioni. Il grado di responsabilità non è uguale a tutti i casi e possono esistere fattori che limitano la capacità di decisione. Perciò, mentre va espressa con chiarezza la dottrina, sono da evitare giudizi che non tengono conto della complessità delle diverse situazioni. Ed è necessario essere attenti al modo in cui le persone vivono e soffrono a motivo della loro condizione. Jina li dawn huma indikazzjonijiet sbieħ ħafna li jagħtina s-sinodu. Mhux biss biex nindirizzaw il-familji imma anke l-persuna. Kont qed naqra paragrafu 51. Il-dokument finali jgħid li l-politika m'għandix tillimita id-drittijiet tal-familja u għalhekk għandu jinħolqu dialogu u kooperazzjoni bejn l-istrutturi kollha soċjali. Kif tara dan din il-konklużjoni meta tpoġġiha f'Malta, fil-kuntest Malti? Ħanejlek iva, jiena xinta bil-domanda jiġini f'moħħi illi aħna kif qedtilkom fil-bidu konna qegħdin nitkellmu. Il-Knisja għandha vantaġġ jew żvantaġġ ma nafx kif ħadaqbad tiddiskrivih biex tikkomunika l-istess messaġġ lil kontinenti differenti. Jien għandi f'moħħi il-kontinenti tal-Afrika pereżempju. Jew pereżempju l-insara fiċ-Ċina fejn il-prokreazzjoni hija limitata jew selettiva. Jiġifieri jew anke l-Afrika pereżempju fejn ukoll hemm ċertu intħejl dirett fuq il-bini tal-familja. Jiġifieri irridu naqrawhom dawn f'kuntest wiesa'. Però għad-domanda li qed tgħidli niftakarta ngħidu illi il-familja hi suġġett politiku. Il-familja mhux biss dik li tirċievi mingħand l-istat, imma hija stakeholder. U forsi f'dal każ nista' napplika għal pajjiżna għax naħseb illi sew bħala Knisja għadna ma nqisux il-familja bħala suġġett tal-pastorali. Imma għadna nindirizzaw lill-individwi tal-familja wieħed waħda. Imma naħseb anke l-istat kieku il-familja tiġi ikkonsidrata jew jiġi rikonoxxut dan id-dritt lill-familja li hija soġġett politiku u allura hija tilab fl-arena tal-politika u għandha tiġi mismuha, naħseb inkunu għamilna akkwist ieħor mhux veru fil-mixja tad-demokrazija. Waħda, ma jimportax. Mela, l-waħda, kien hemm momenti fejn il-Papa anke il-messaġġ tiegħu der jittama mill-Kattoliċi madwar id-dinja, fis-sinodu seta' der li kienet isib diffikultà biex isib appoġġ. Ma nafx inhu tajtix inti. U ma nafx nistax nistaqsik. Alright, kien mexxi. Mela, is-sinodu ta' direzzjoni il-Papa qed jitfa' l-messaġġ li jimplementa, issa fidel l-ispijiet li dan kollu jiġi attwat. Kemm taħseb li se ssir malajr din
ħanna għamil daċen ta' kjarifika, ġifiri, is-sinodu ma jiddeċidi xejn. Is-sinodu jippreżenta dan id-dokument illi s-soltu jibqa' segret, però kemm is-sena l-oħra kif ukoll din is-sena appena saret il-votazzjoni u l-paragrafi kollha kisbu il-maġġoranza kwalitattiva, jiġifieri 2/3, is-segretarju għaddih il-Papa u l-Papa qal dan imur għall-pubbliku. Però sta issa l-Papa li jagħmel id-deċiżjoni tiegħu u aħna qegħdin nistennew illi bħalma s-soltu jkun hemm f'sinoda oħra ikun hemm dik li tissejjaħ eżortazzjoni apostolika. Jiġifieri il-konklużjonijiet, id-deċiżjonijiet li ħajjiġbet u dawk ikunu binding. Tajjeb? Jiena nittama li dan ma jdumx ma jkun fidejna għal ħafna raġunijiet għax hemm ċertu punti illi jien nixtieq narahom bħala linja obbligatorja għal kulħadd. Naturalment id-domanda li għamilt li inti fis-sens kemm dan id-dokument ħajjiġi segwit dik hija wkoll il-preokkupazzjoni tiegħi, imma mhux biss mill-isfijiet, imma jiena ngħid l-operaturi pastorali kollha, l-operaturi pastorali hemm ukoll is-saċerdoti. Tajjeb hemm ukoll il-lajċi li huma jaħdmu fl-istrutturi pastorali. Ħabibti, ġifieri għadda l-konċilju, għaddew 50 sena u għadna jina Schomburn qal u din anke totta l-pajjiżna illi meta l-Konċilju ta' Trento kien għamel obbligatorju li jkun hemm seminarju fid-djoċesi fi Vienna ħadu 200 sena. Nittama li ma jkunx hekk. Ejtli. Għaddi kemmet, punti li tixtieq taraw min jisiru linja obbligatorja għal kulħadd. Kemm huma dawn il-punti? Per eżempju, il-kwis tal-preparazzjoni ta' qabel iż-żwieġ. Jiena l-grazzja tal-Alla hawnhekk għandi daqsxejn ta' vantaġġ. Għaliex fid-djoċesi ta' Għawdex dan l-aħħar 6 snin introduċejna bid-diffikultajiet, bir-reżistenzi niftehmu, imma kors ta' 2 snin qabel iż-żwieġ. Fiju ngħidlek li hemm 90% tal-koppji jipparteċipaw. Grazzi għal kummissjoni tal-familja u għal ħafna koppji għax il-preparazzjoni ma ssirx mill-saċerdoti, issir minn koppji stess. Imma dik edha waħda mill-proposti tas-sinodu jalla tkun ġifieri infurzata fil-Knisja kollha. L-istess imbagħad dwar il-mod tal-kif nakkumpanjaw u ngħinu fl-integrazzjoni ta' dawk li huma divorzjati u risposati biex ikunu faqda sħiħa mal-komunità. Per eżempju, bħalissa kif inhi l-leġiżlazzjoni tal-Knisja, wieħed li huwa divorzjat risposat ma jistax jagħmel parinu. Aħjar ma ngħidx iktar. La għax hemm min ikarkar u hemm min jiġri, ġifieri. Għad-domandi li għamilt li jien. Hija, pereżempju, ma jistax ikun katekista. Ma jistax ikun jew tkun lettur, lettriċi dik li xandra il-kelma tagħha. U għedna li nixtiequ li dawn il-projbizzjonijiet jitneħħew. Imbagħad hemm issa rid ngħidha jien hemm il-biċċa li ħafna kienu qegħdin jistennew. Jiġifieri dawn għandhom ikunu ammessi għas-sagramenti jew le. Tajjeb. Is-sinodu għamel pass importanti il-qoddim, hawnhekk huwa każ fejn ma tagħniex risposta xejdula konkreta, imma tagħna orjentament għallilna isma' dawn il-persuni jridu jiġu akkumpanjati minn saċerdoti
bi kriterji indikati mill-isqof. Ħalli jagħmlu d-disċerniment u jaraw Alla x'inhu jgħidilhom fil-każ tagħhom. Tajjeb. Jiena dak nixtieq li din tiġi il-Papa jagħmilha tiegħu. Forsi wkoll ikkompli jżid fuqha u jagħtina l-kriterji ċari x'inhuma. Bħala pożittiv ħafna. Però kien hemm xi aspetti li jistgħu ftit diżappuntanti. Ngħidlek dan bħal meta toħroġ mill-port u jkun baħar imqalleb imma xi intasal fid-destinazzjoni issejb li il-baħar ikkalma u l-ġurnata saret sabiħa. Dik nista' ngħid li kienet il-feeling tiegħi matul is-sinodu. Ġifieri tlaqna tajjeb imbagħad kif huwa xieraq ikun hemm il-konfrontazzjoni tal-fehmiet u x'veru. Imma dak is-sabiħ illi fl-aħħar imbagħad ikun hemm messaġġ jew pożizzjoni illi il-maġġoranza taqbel fuqha. Xaħat ieħor? Ajma. Mela nistgħu nagħlqu hawnhekk. Nirringrazzjakom tal-ġejtu u nawguralkom kumplament tal-jum it-tajjeb. Grazzi mill-ġdejt mela. Grazzi, Tajjeb. Eċċellenza.